Fil-ġimgħat li ġejjin, l-Istitut Maritime MT flimkien mad-Direttorat tal-Bastimenti Merkantili se jibdew joffru korsijiet li jwasslu għal ċertifikat ta' kompetenza għal dak magħruf bħala Officer of the Watch fis-settur tal-yachting. Dan tħabbar waqt żjara li għamel il-Prim Ministru Robert Abela ġewwa l-Istitut Edukattiv ta' Maritime MT ġewwa Ħalfar. Dawn il-korsijiet huma importanti jekk kif pajjiżna tjara żieda fir-reġistru tas super yachts, hekk kif dan ikompli jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna fuq il-mappa tal-industrija tas super yachts. Il-Prim Ministru Abela qal kif l-investiment li sar f'dan l-istitut huwa ta' importanza sabiex ikunu jistgħu jintużaw teknoloġiji ġodda fis-settur marittimu. L-Istitut Maritime MT imbena b'investiment ta' 4 miljun euro bilan li jingħata taħriġ speċjalizzat lil baħħara u l-ħaddiema tal-marittimu ibbażati fuq l-art. Il-Prim Ministru Abela innota bi pjaċir is-sħubija li Maritime MT għandha ma' diversi esperti li qed jiffaċilitaw pjattaformi ta' tagħlim online kif ukoll l-użu tat-teknoloġija tar-realtà virtwali għall-istudenti tagħha. Maritime MT kontinwament taħdem mad-Direttorat tal-Bastimenti Merkantili fih dan Transport Malta biex tinvesti fi programmi ta' taħriġ u ċertifikazzjonijiet ġodda. Dan il-kors jinvolvi fih portafol tal-Akkademja li se jkun maqsum fi 3, parti għad-baħħir, parti għas-super yachts u parti dedikata għall-opri żgħar. Barra daw il-korsijiet din l-istituzzjoni qed taħdem sabiex tibda toffri korsijiet fl-inġinerija u fl-ospitalità u għaddejjin ukoll diskussjonijiet mal-MCAST favur kollaborazzjoni bejn żewġ istituzzjonijiet edukattivi. Din iż-żjara l-Prim Ministru Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għat-Trasport Ian Borg.